Kollox jindika li ċ-chicken noodles huma r-raġuni ewlenija għalfejn numru ta' persuni spiċċaw l-isptar Mater Dei b'food poisoning. Il-każ seħħ il-ħamis wara l-numru ta' impjegati li jaħdmu fis-settur tal-gaming spiċċaw ma jifilħux u kellhom jiddaħħlu l-emerġenza bi pressjoni kbira fuq l-isptar. Dwar dan l-inċident għaddejja investigazzjoni mill-uffiċjali tal-Awtorità għas-Sigurtà tal-Ikel li kienu fil-post inqas minn satejn wara li kien irrapportat dan il-każ għal ħabta tas-7 ta' filgħaxija. Kelliem minn dan il-każino li m'għandu x'jaqsam xejn mal-każino tal-Porto Maso għalli l-kċina li tipprepara l-ikel għall-ħaddiema hija differenti minn dik li tipprepara l-ikel għall-konsumaturi. U għalhekk l-ebda konsumatur ma kien affettwat. Il-kumpanija li fornit l-ikel ġiet identifikata mis-Sunday Times of Malta bħala Synergy 6 Malta Limited. Qalet li qed titratta din is-sitwazzjoni b'kawtela kbira u li qed tikkopera mal-awtoritajiet ikkonċernati. Sissa però għada mhix stabbilita r-raġuni wara s-sintomi li ħassew il-ħaddiema ta' dan il-każino. Kien il-ħamis filgħaxija meta aktar minn 40 persuna ddaħlu l-emerġenza l-assistenza medika. Filwaqt l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika il-ġimgħa qalu li 19 il-persuna nataw il-kura fl-isptar Mater Dei u 2 minnhom kellhom bżonn aktar assistenza.